minix bħal Mark illi nagħmel il-ġranet ma nikolx. Iva, dak ġli rajt li jikol xi ħaġa fil-karozza. Per eżempju, jew qabel il-programm jew wara Ma tagħmel il-programm. fasting Eżatt, inti hemmhekk wkoll. kont ġej. fasting. Mela jiena x'nagħmel? Nagħmel ngħid pereżempju ara, jekk il-biraħ fil-għaxija kiet l-aħħar fit-8, 16 sija wara illi 8 minnhom inkun rieqed, tajjeb jiġi nofsinhar. Issa, bej 8 ta' fil-għaxija u nofsinhar tal-għada, nixrob kemm niflaħ, ċewe kemm għandi aptit. Il-mastil jew il-maspartling, kafe iswed jew ta' iswed. U dak iżomni għaddej matul il-ġurnata li l-ma jtik ħafna enerġija, il-kafe jistimulak, tagħmel iktar xogħol. U dak huwa l-aktar ħinijiet tal-ġurnata, speċjalment minn frodu sa' nofsinhar, l-aktar li ntella xogħol u l-aktar li jkun kreattiv. U ngħidlek għalfejn Kard. Għax ġismi jiffukat fuq li qed nagħmel mhux qiegħed fil-proċess X'għandek li fiekom? kisseda. 16 sija wara xkiel. 16 sija wara, ara ġejjin. Mela llum sissa ħanajdlek għax ma nafx il-ħinijiet eżatt. Imma minn wara nofsinhar kielt scrambled eggs, bajt, kelli tiġiġ, kelli ovvjament l-insalata naqra ħaxix jidħol minha. Mhux xi sider sħiħ. Il-lejla għandi naqra sidra mhux ħażina, ġifieri. Jelle ma dalgħodu kun xejn iktar Iva, biċċinza. tagħmel naqra ħaxix magħha. ħaxix insalata, għandi Vabbè, naqra li trid pitravi, ħaxix, eżatt. għandi naqra rost pereżempju preparat imħallat. Mela tajdilna naqra tiġiġ. Mela sissa Sider ta' ħansemmi. tiġiġ nimad. Sider ta' tiġiġ kien, imma anka tajsta billi tkun daqsxejn koxxa mhux se Naqra taqaddim. xaħmija. Imma, Aha. issa qed nitkellmu fuq xi ħaġa li kważi huma Lili tajjeb li nkunu nafu. Le għax Romina thank you ħafna li semmejta għax it-tendenza u nasib hawnhekk fejn infallu ta' bħala poplu illi jew nija jew maħruqa. Jiena bdejt id-dieta, mela iktar ma l-ikel ma jkun ħażin fit-tom anke d-diskors juri. Isek qed tagħmel Iktar dita. di- Dik qed tagħmel kastik, Boring. boring, il-sidra tiġi tkun kważi xotta, ma jkollokx naqra flavor, xejn minn dan. Aħna rridu nsibu sistema it-triq tan-nofs illi twassalna għal qudiem. Tajjeb tidnejlek x'għandi iktar għal-lejla? Le, Eli, ora. Le, imma Romina u paċenzja importanti. mela, mela. Ma għamiltux training xejn. Jina lest, Le, llum ma għamilx jien. U inti għamilt. 8 u nofs mela. U kemm għamilt ħin? Nofsija u nofsija sora ta' nies u nafx ħassaqsini. L-aħjar ħin li tagħmel it-training jekk tixtieq tnaqqas ix-xaħam huwa fuq stonku vojt. Proset.